Esperjenza li fetħit li l-orizzonti tiegħi. Dan kien il-mod li bih kappellan mal-Forzi Armati ta' Malta, il-Logutenent Dun Sergio Fenek, iddeskriva t-taħriġ li kellu ftit tal-ġimgħat ilu fl-Istati Uniti. Dun Fenek kien l-uniku persuna internazzjonali li attendit għal din l-edizzjoni ta' kors ta' 3 xhur mill-Institute for Religious Leadership tal-Armata Amerikana Fort Jackson, South Carolina, fost 75 kappellan militari minn denominazzjonijiet u reliġjonijiet diversi. L-esperjenza fetħit li ħafna l-orizzonti tiegħi anke fejn jidħol anke l-pastorali tiegħi jien bħala qassis kif nista' nagħti dan is-servizz fejn huwa diffiċli ħafna biex forsi jidħol min jidħol fil-ħajja militari dik ħaġa li nnutajt jgħidlek qed nidħol f'dinja differenti u hija verità. Dun Fenek mhux biss temp suċċess it-taħriġ li attenda għalih, iżda l-prestazzjoni tiegħu kienet rikonoxxuta permezz tal-Midalja Diplomatika tal-Istati Uniti. Jiena bħala wieħed internazzjonali li qed nidħol ukoll anke f'kultura differenti u biex jirrikonoxxu dan l-effort tiegħi ovvjament ingħatajt din il-medalja. Ix-xogħol ta' kappellan fl-Armata u wieħed importanti għaliex minn barra li amministra s-sagramenti jagħti diversi servizzi lil membri l-oħrajn kif jagħmel Dun Fenek fil-Forzi Armati. Counseling pastorali fejn ikunu forsi għaddejjin minn xi problemi u jitiltaqgħu ma' xi sitwazzjonijiet kollha anke forsi mistoqsijiet morali, mistoqsijiet etiċi għal dak li jkunu qegħdin jiltaqgħu magħhom speċjalment fejn rabta mal-fidi tagħhom. Ovvjament jiena nkun nista' nagħti iktar għajnuna f'din il-mixja li huma jkunu qegħdin jagħmlu. Dun Fenek ilu li ġie ordinat saġerdot 9 snin u preċedentament serva fil-parroċċi tal-Mosta u l-Mellieħa, iżda rrakkontalna kif kien xi ftit ċettiku sakemm beda joffri s-servizzi tiegħu fl-Armata. Għall-bidu bdejt kienet ħażda imma meta spjegaw li ftit u anke l-fatt li kont naf li ħajkolli dan it-training tani iktar kuraġġ għal fatt li nkun nista' nara fiktar aħjar x'inhu l-irwol tiegħi u kif nista' verament ngħixu. U dħalt għal din l-isfida. Kienet sfida sabiħa u kollek kabrit li ħafna wkoll anke is-saċerdozzju tiegħi fiha nnifisha.